Wara li qabel il-miliet, il-Ministru Konrad Mizzi prova jgħaddi baġla għall-approvazzjoni mill-Parlament il-ftehim mal-Korintja u wara li grazzi għall-oppożizzjoni dal-ftehim kontroversjali li se jkun qed jagħti l-art tal-poplu biex xejn għal spekulazzjoni kellu jiġi revedut, issa l-Ministru reġa' qed jipprova jostor il-ftehim il-ġdid li sar. Il-ftehim li ġdid mal-Korintja għadu ma jeżistix. Dan minkejja li fl-istess nifs għalinna li l-Korintja qed jaqblu mal-bdil fil-parametri ġodda. Parametri li sissa smajna biss bihom iżda li għadhom fl-arja. Il-Korintja qablu mal-parametri li tlabnihom permezz tal-feedback li rċivejna mill-Parliamentary Group. Skont Konrad Mizzi id-deal il-ġdid inkludi l-ftehim li ma ssirx reklamazzjoni tal-art. Xejn ġdid għaliex dan diġà kien żvela iċ-chairperson tal-Grupp Korintja Alfred Pisani. Il-Ministru issa tax jifhem li l-kompromess se jkun li l-iżvilupp turistiku jiżdied xi ftit u jonqos mingħajr ma qalb kemm dak residenzjali. Il-Ministru ġab l-iskuża li issa qed jistenna l-valutazzjoni tal-kumpanija Colliers li ntalbet tagħmel valutazzjoni ġdida tal-art, valutazzjoni li diġà kienet saret ftit ta' xhur ilu. Minkejja li l-parametri huma diġà miftehma mal-Grupp Korintja, Mizzi issa qed jgħid li din il-valutazzjoni għadha tista' tbiddel kollox u jkollhom jerġgħu isiru l-konsultazzjonijiet. Issa bbażi ta' dak qed nistennew valuation indipendenti, issir il-valuation u mbagħad niddraftjaw kuntratt u nerġgħu nikkonsultaw. Konrad Mizzi qal li qabel ma sar l-ewwel ftehim kienu saru konsultazzjonijiet ma' NGOs u kunsilli lokali. Iżda dawn il-konsultazzjonijiet, jekk saru, żgur li ma kinux riflessi fil-ftehim li rid jagħti l-art tal-poplu Malti għal żvilupp enormi residenzjali b'torijiet għoljin. Staqsejna lill-Ministru Mizzi jekk kienx se jippreżenta l-ftehim qabel l-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. Iżdu għalilna li din mhix kwestjoni ta' għaġla. Din mhix kwestjoni ta' għaġla. Iżda wieħed issa jrid jara jekk il-Ministru jerġa' jirrepeti dak li għamel fil-miliet u jerġa' jipprova jgħaddi l-ftehim ta' malajr qabel jalaq il-Parlament għal vaganzi tas-sajf.